Il-qniepen siktu leħinhom minflok minn ħamis ix-xirka sa sebtilejt tindaq iċ-ċuqlajta. Fil-ġimgħa l-kbira il-ħoss taċ-ċuqlajta instema' jidwi mill-kampnar tal-Knisja Parrokjali taż-Żejtun. Dan waqt li l-bnadar ittajru mezzasta u biċċfu f'suwed b'sinjal ta' luttu għall-mewt ta' Ġesu Kristu. It-TVM News staqsa lil Kevin Xkembri li hu membru fil-Kummissjoni ġimgħa l-kbira Żejtun dwar it-tifsira taċ-ċuqlajta. Il-ħoss li tagħmel iddaħlek tal-ġimgħa l-kbira, fl-atmosfera tal-ġimgħa l-kbira u koll biex dak li jkun xorta jfakru bħalma qniepen ifakru l-ħin. L-istess iċ-ċuqlajta tfakkar li ġej hemm xi funzjoni l-ħin. Is-Sur Xkembri spjega li bħal qniepen iċ-ċuqlajta wkoll jingħatala isem jew laqam. Dik taż-Żejtun issemmit Idjona u taħdem bid-dawl. Ħadet post iċ-ċuqlajta l-qadima li kienet tindaq bl-idejn. Timer settja l-ħinijiet u id-doq skont il-ħin li tiġi regolata fih. Hija strument maħdum mill-injam. Kien ċuqlajta li għandna llum inħadmet minn ċertu Karmenu Karwana, il-laqam tiegħu il-ħommos miż-Żejtun u saret fl-1986. ċuqlajta oħra żgħira tindaq f'ħamis ix-xirka imma li jieqfu l-qniepen idoqqa bati waqt il-quddiesa.